Reazzjonijiet differenti mis-segretarji parlamentari, ministri u deputati tal-Gvern Laburista quddiem l-iskandlu ta' Gaffarena li sewa lill-poplu Malti miljuni ta' euro. Quddiem dan l-iskandlu s-segretarju parlamentari responsabbli mill-artijiet Michael Falzon jiddefendi l-fatt li għadu ma refax ir-responsabilità politika. Għalfejn ma reżenjajx wara li ġiet l-iskandlu dwar Gaffarena? Ma nistax nirreżenja għax il-kap tal-oppożizzjoni nifsu tani l-aqwa ċertifikat. Kien Michael Falzon stess li firma l-ftehim ta' espropjazzjoni. Michael Falzon ammetta wkoll li kien Gaffarena li talab li ssir l-espropjazzjoni u li kien li għażel l-artijiet li rid bħala parti mill-ftehim. Michael Falzon kien anke mara l-kaċċa ma' Gaffarena. Iżda fid-dawl ta' dan, numru ta' deputati laburisti jiddefendu lil Michael Falzon jew b'espressjoni ta' lealtà assoluta lejn il-Prim Ministru Joseph Muscat. Ministru, x'taħseb li raġuni għalfejn il-Prim Ministru għadu ma talabx lil Michael Falzon jirreżenja wara l-iskandlu li ġiet żvelat 5 ġimgħat ilu? Di fiduċja sħiħa fil-kollega tiegħi Michael Falzon. Bħala segretarju parlamentari u jrid jiffirma il-dokumentazzjoni uffiċjali. Jiena għandi fiduċja f'Joseph Muscat u dak li għamel inħossni gburi u nħalli kollox f'idejh. Minkejja l-appelli biex Joseph Muscat jara li tintrefa r-responsabilità billi jitlob ir-riżenja ta' Michael Falzon għal ċertu deputati laburisti dan ma jfisser xejn u jippreferu li jistennew. Għalfejn taħseb li l-Prim Ministru għadu ma ġelx il Michael Falzon jirreżenja wara dak l-iskandlu ta' Gaffarena? Ma nafx naħseb għaddejja inkjesta u naħseb u mbagħad naraw. Għandi l-PQs, qed jistenna l-eżitu tal-investigazzjoni. Taħseb li Michael Falzon għandu jirreżenja? Nistennew l-eżitu tal-investigazzjonijiet. Wara li jsiru l-investigazzjonijiet, joħorġ ir-riżultati u mbagħad nimxu minn hemmhekk. Fatt li mara l-kaċċa ma' Gaffarena, ġifieri firma l-ftehim ukoll taħseb li dawn mhumiex provi biżejjed biex Michael Falzon jirreżenja għaliex għandu responsabilità politika. Jekk jiena qed hawnhekk inkellmek allura mmorru ngħidu li ma nistax inkellmek qatt iżjed. Mhux dik il-mistoqsija li għamiltlek però. Quddiem dan l-iskandlu li sewa l-poplu miljuni ta' euro, il-Ministri tal-Finanzi jiqpa bħal magħluq. Ministru, għalfejn taħseb li l-Prim Ministru għadu ma keċċix lil Michael Falzon wara l-iskandlu ta' Gaffarena? Taqbel miegħu? Taħseb li għandu jirreżenja Michael Falzon? Skandlu bħal dan u silenzju, Ministru? Bla reazzjoni, Ministru, għal skandlu bħal dan? Is-Segretarju Parlamentari Stefan Bontempo għażel li jirredikola lill-ġurnalist. Onorevoli, għalfejn taħseb li l-Prim Ministru għadu ma talabx il Michael Falzon jirreżenja? Għax ftit maġġel. Waqt li qed nimxu, onorevoli, taħseb li għandu jirreżenja Michael Falzon? Xi miegħi? Qed insaqsek mistoqsija. Kumpanija sabiħa. Is-Segretarju Parlamentari Ian Borg injora l-mistoqsija u baqa' jomot iċ-chewing gum. X'taħseb li raġuni għalfejn il-Prim Ministru għadu ma talabx il Michael Falzon jirreżenja? L-iskandlu ġie żvelat 5 ġimgħat ilu. La reazzjoni għal dawn l-iskandlu? Awnu. Ma tkomx reazzjoni? Kif int? Skont Joseph Muscat, dan kellu jkun l-aqwa kabinet fl-istorja, ma dana kollu Joseph Muscat diġà kien sfurzat ineħħi lil Manuel Mallija u lil Godfrey Farrugia minn ministri u kellu jilqa' r-riżenja tas-Segretarju Parlamentari Franco Merċieqa. Issa qed tiżdied il-pressjoni fuq Joseph Muscat biex ineħħi lil Michael Falzon mill-kabinet wara l-iskandlu ta' Gaffarena. Ħankun nista' nagħti lill-poplu l-aqwa kabinet illi qatt ra dan il-pajjiż. Mario Frendo, għal Net News. Fl-istess sessjoni Joseph Muscat ħabbar li wieħed mid